Fl-isem tal-Missieru tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana Mulej ħniena. Int li tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtina Rose Borch. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna l-fidwa u għamiltna awliet adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn l-uliet eżies tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Korintin. Ħuti, hemm xi ħadd fostkom li meta jkollu xi jgħid ma' ħadd ieħor għandu l-ħila ifittex il-ġustizzja għand il-pagani u mhux għand il-qaddisin? Jaqgħu ma tafux li l-qaddisin qatt jagħmlu ħaq mid-dinja? U jekk id-dinja qatt irid isirilha ħaq minnkom, ma jxirkomx intom tagħmlu ħaq mill-ħwejjeġ tas-sew? Ma tafux li aħna qatt nagħmlu ħaq mill-anġli? Kemm aktar mela mill-ħwejjeġ ta' din il-ħajja? Mela, meta intom ikolkom xi tgħidu bejnietkom fuq ħwejjeġ ta' din il-ħajja, tqedux imħalfin il-dawk li huma mistmerra mill-Knisja, dan qiegħed ngħidu għall mistħija tagħkom. Jaqgħu m'għandkomx fostkom il xi ħadd tarif illi jista' jagħmel ħaq mill-aħwa, imma l-aħwa iħarqu lil xulxin u dan quddiem il-pagani. U mhux ġa nuqqas għalikom li jkollkom kawża bejnietkom? Il-għala ma ssofrux l-inġustizzja? Il-għala ma tażlux li tħallu min iqarraq bikom? Mhux dan biss, imma l-inġustizzja tagħmluha intom stess u tqarqu bl-oħrajn u dan lil ħudkom. Ma tafux li l-inġustizzji ma jirtuwix is-saltna ta' Alla? La titqarqux, la zina, la idolatri, la adulteri, la effeminati,
la omosessuali, la ħallelin, la rejba, la skaren, la qassisa fuq ħaddieħor, la ħattafa, huma se jirtu is-saltna ta' Alla. U minn dawn kienu xi wħud minnkom, imma issa tnaddaftu, tqaddistu u ġejtu iġġustifikati fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu u fl-Ispirtu ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemgħa ta' ħabibu t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalleq tiegħu u jitennew u lizzijhom bis-sultan tagħhom ngħidu flimkien. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daqq tat-tambur u taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil fqajrin bir-rebħa ngħidu flimkien. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej u ħtartkom biex tmorru tagħmlu il-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru u ħoħ Indri, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġakbu ta' Alfew, Xmun l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġakbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u fejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispiriti mniġsa kien ifjieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna, noqgħodu bil-qiegħda kieġobkom. Xi twissija jagħtina San Pawl fl-ewwel qari tal-lum iżisħuti. It-twissija l-iktar importanti hija fuq il-ġlied bejnietna, mhux hekk jgħidilna. Jgħidilna li fil-ġlied li jinħoloq bejnietna maħniex inġibu ruħna ta' nsara u eżatt il-kliem li jikteb San Pawl hawnhekk jotta għalina ħafna llum iżisħuti. Għaliex anke fostna in-nies li nemmnu ħafna drabi jinħoloq ġlied u inkwiet u noqogħdu nfittxu it-tentufiet kif ngħidu donnu biex nimpikaw ma' xulxejn u dan ma jixraqx lill-isem ta' nsara li nġibu eżisħuti. In-nisrani ma jistax ifittex il-ġlied u l-inkwiet ħanejduha kif inhi. Laqqas għall-ebda bniedem ma jotta għax l-inkwiet u l-ġlied ħlif dwejjaq u depressjoni u mart ma jġejbx ta'. L-inkwiet u l-ġlied ikollok kemm ikollok raġun jisraqlek il-paċi ta' qalbek u ma tgħix fil-paċi. U hekk qed jgħidilna San Pawl
u x'hekk. Hekk imbagħad San Pawlu kompli jgħidilna l-aħna l-koll midinbejn u l-koll għandna bżonn u x'hekk il-maħfra ta' Alla. Infatti fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jitla fuq il-muntanja biex jitlob għaliex. Għax kien se jagħmel xi ħaġa importanti ħafna. X'kien se jagħmel Ġesu? Se jagħżel it-tnax li l-apostli kollha, l-evanġelisti kollha, isemmuna dil-ġrajja importanti li fija għażel 12 eżis ħuti, mhux għax kienu perfetti ta'. Infatti l-Evanġelju jkompli jurina u x'hekk kemm dawn 12 l-għażel Ġesu wkoll kienu midinbejn bħalna, kienu nies bi problemi tagħhom bħalna. Tafu x'kellhom speċjali? Ħabbew bimħabba tal-għaġeb lil Ġesu. Ħabbew bimħabba tal-għaġeb lil Ġesu. U baqgħu jikbru fl-imħabba tagħhom ta' għax anke meta ltaqgħu miegħu għażilhom bħala dixxiepli mbagħad bagħathom bħala apostli, xorta baqgħu jikbru fl-imħabba leħ. Eżis ħuti, u għaliex kien qed jagħmel Ġesu? Għaliex dil-ġrajja l-evanġelisti jgħidulna li Ġesu talab lejl sħiħ qabel u mbagħad għamel din l-għażla importanti. Ġesu kien qiegħed iwaqqaf is-saltna tal-Alla li hija l-Knisja. U hawnhekk irid nagħmel punt importanti ħafna eżis ħuti li ma nżommuhx ċar f'moħħna ħafna jitfixklu. Il-Knisja mhijiex ta' xi qaddis jew ta' xi qaddisin jew tal-Papa jew tal-Isfijiet jew tal-Qassis jew tal-Qassisejn. Il-Knisja ta' Ġesu. Ġesu waqqafha u hemm fiċ-ċentru tagħha. Il-membri tagħha aħna kollha kemm aħna nibqgħu midinbejn nagħmlu ħilitna l-ħares mhux hekk u x'hekk, nagħmlu ħilitna biex insiru dejjem aħjar, ma nibqgħu dejjem bnedmin dgħajfa li kultant jiżbaljaw u xi drabi jiżbaljaw ukoll bil-goff sfortunatament. Però min iżomm għajnejh fuq Ġesu u x'hekk ma jitfixkelx. U għalhekk illum nagħmel dan l-appell. Ejjew eżis ħuti, nkunu ferħanin l-aħna parti mill-Knisja. Ma nistħux mid-difetti tagħha, għax id-difetti tagħha juru l-Knisja umana. Però l-qawwa tagħha, il-qawwa fis-sagramenti, il-qawwa fil-kelma tagħha tidher il-preżenza ta' Ġesu fija. Dil-Knisja li ilha sejra u x'hekk sa minn żmien Ġesu u tibqa' sejra żgur sal-aħħar taż-żmien għax hekk wiegħda Ġesu u li tibqa' tagħti l-qaddisejn għal kull żmien eżis ħuti, għal kull żmien. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb illum biex inkunu aħna li nagħmlu ħilitna u x'hekk, nkunu aħna li nieħdu bis-serjetà l-fidi tagħna, nkunu aħna li nkunu veri membri tal-Knisja. Umli mhux għax inħossuna aħjar minn ħadd ieħor, imma x'iridu nimxu bis-serjetà wara Ġesu ħajjitna kollha. Joġobkom nqumu bil-wieqfa. Alla l-Missier jisma' dejjem it-talb ta' wliedu maqudin fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrifiċċju ta' Kristu nitolbu ngħidu mulej ħares lejn uliedek, mulej ħares lejn uliedek. Qawwi mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek biex tkun il-bidu tal-umanità rikonċiljata għal bini ta' dinja ġdida nitolbu mulej ħares lejn uliedek. Mulej għamel li l-fidi ta' daw kollha li jemnu iddawwa lill-popli ta' kull il-sien u kultura nitolbu mulej ħares lejn uliedek. Għati mulej lin-nies tax-xjenza u tar-riċerka li fil-ħidma tagħhom qiegħdu lilek fuq kollox u lil bnedmejn ħolqien ta' jdejk nitolbu mulej ħares lejn uliedek. Mulej rażżan fina kull forma ta' egoizmu u aggressività u għenna nagħmlu minn ħajjitna żerrija ta' fraternità u paċi nitolbu mulej ħares lejn uliedek. Nitolbu llum biex aħna li aħna midinbejn membri fil-Knisja ma naqtgħux qalbna u x'hekk nafdaw f'Ġesu, nimpoġġu l-fidi tagħna f'Ġesu. U llum ukoll bħal dejjem hekk niftakru nsellmu lil ħafna ħutna li jsegwu dil-quddiesa fuq it-television jew anke fuq mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Ma ninsew qatt lil ħutna l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali eżis ħuti. Dawk kollha li bħalissa għandhom bżonn tat-talb tagħna huma min huma fejn huma
ħutna l-emigranti u dawk kollha li għal xi raġuni jew oħra, forsi xi raġuni moħbija fil-qalb u x'hekk ħafna minna kultant nkunu nġorru pejs kbir fil-qalb tagħna li ħadd ma jkun jaf bih imma Alla jaf. Hekk inresqu t-talba tagħna lil Mulej għalihom għalina l-koll billi fiskietna f'dawwa f'idejn Umna Marija ħatressaqa hi quddiem Ġesu bina. Jitla quddiemek Mulej dan it-talb tagħna għal meriti ta' Ġesu Kristu Sidna li joffri lilu nnifsu fuq dan l-altar għalina u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħilli. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna ma' qudejn ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddejs bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew Mulej Missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u intennulek bl-għajda qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwint Mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom
u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħ oħtna Rose Borch. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija. Mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli bil-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. San Pawl fit-tinqar Jeżusuti għalinna nerġgħu niftakru li hija l-attitudni tagħna ta' ndiema li nħossuna l-aħna midin bejn kollha kemm aħna minn mod u minn bieħor u li għandna bżonn nindmu u xek. Hekk ikollna attitudni ta' ndiema u li nafdaw fil-grazzja t'Alla. Dik hija li salvana u xek. Ejjew għalhekk bħala midin bejn però li t'Alla maħbuba infinitament minnu indur lejn Alla missierna u bil-qalb ngħidulu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missija u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf t'Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdulu grazzi bil-qalb il-mulej għal din l-Ewkaristija żisħut il-qummu bil-wieqfa u bil-qalb nejdu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-uljiedek u tgħajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar moti għalilna minn ibnek il-għażejs
aħna nimxu l-qoddim sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nafżakom li kif tafu nhar il-ħamis hija l-festa tal-Vitorja, solennità tat-twelid tal-Verġni Mqazza Marija f'Malta, hija ġurnata għażiża ħafna u l-quddies fis-santwarju hawnhekk ikun hekk fit-8:09 fl-10 u fil-11:15 filgħodu u fis-6:09 fil-għaxija. Kemm tkun ħaġa sabiħa li wieħed jieħu sehem fil-quddiesa u jitqarben, nafżaw ukoll li fid-dar ta' French tal-Art issir it-talba tar-Rużarju fil-5 ta' flaxija. Nixtieq nagħmel appell ukoll hekk kieku tajjeb nidraw eżis ħuti aħna u deħlin fil-Knisja, inżommu kemm jista' jkun iskiet, hekk ma bfadilniex ħafna postijiet ta' skiet, kemm hu sewwa kieku għalmenu l-knejjes tagħna inżommuhom post ta' skiet anke jekk nitolbu flimkien, nitolbu kemm jista' jkun vuċi baxxa eżis ħuti, u x'hekk, biex ma ntelfux xulxejn, jekk nitilfu l-knejjes tagħna wkoll il-post ta' skiet, eżis ħuti skiet xi ħaġa qaddisa ta' is-skiet ifakkarna fil-preżenza tal-Alla. U għalhekk nagħmlilkom dan l-appell minn qalbi x'għan nidħlu l-Knisja nagħmlu nitfgħu għajnejna fuq it-tabernaklu, nagħmlu reverenza bil-qalb u x'hekk. Reverenza sedji jekk xatt ma jistax jagħmel reverenza tal-inqas ibaxxi rasu quddiem Ġesu Ewkaristija u jekk tkun sejra xi quddiesa hawnhekk fis-santwarju nitolbukom kemm jista' jkun tistennew sakemm tispiċċa l-quddiesa biex nidħlu x'hekk quddiem il-kappella jew nkella jekk iridu nidħlu fil-ħanut u x'hekk. Nitolbu lil mulejjenna ħalli nżommu l-knejjes tagħna bħala post li jfakkarna fil-preżenza tal-Alla. Għax nitilfu wkoll din mill-knejjes tagħna nkunu tlifna kollox eżis ħuti ta'. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna tapinu montana altin auf der Eccelana ascinti til ana Madonna tapinu ultime helpana celana li tolbu istitesh ismana Mela, dan huwa sabiħ. Dan huwa hekk. Ta' tlieta u xillu. Sawnek. Ta' Mela, dan ħajkun hekk miftuħ. Aw qari mill-ewwel ittra dan sa' nesponsorjali mbagħad l-ewwel wara l-ewwel jum bad